Rapport tal-Bank Ċentrali dwar l-andament ekonomiku u finanzjarju ta' pajjiżna juri li fuq perjodu ta' sena naqset il-fiduċja tal-konsumaturi Maltin u Għawċin għal dak li huwa tfaddir personali tagħhom, għal dawk li huma prospetti ta' tkabbir ekonomiku u għal dawk li huma prospetti ta' xogħol fost oħrajn. L-istess rapport juri li fil-maġġoranza tagħhom il-Maltin u l-Għawċin jemmnu illi dan mhux il-moment opportun li jidħlu għal xi spiża sostanzjali. Is-sentiment kienu kol wieħed negattiv fost in-nies tan-negozju u l-operaturi ekonomiċi. Fil-qasam tal-manifattura fost oħrajn fl-oqsma tal-elettronika u tal-farmaceutika naqset il-konfidenza dwar il-prospetti għal futur kaġun ta' inqas ordnijiet. Qed ikun imbassar ukoll tnaqqis fil-qliq u prospetti negattivi għal impjiegi ġodda fil-qasam tal-manifattura. Il-kumpanniji tal-kostruzzjoni min-naħa tagħhom esprimew l-intenzjoni tagħhom illi naqsu l-ħaddiema riżultat ta' inqas xogħol. L-istess sentiment jeżisti fil-qasam tas servizzi fejn ukoll kien espress inqas ottimiżmu għal dawk li huma impjiegi ġodda. Waqt li l-konsumaturi f'pajjiżna qed jistennew li l-ħajja ser tkun qed tkompli togħla fit-12 xahar li ġejjin, ir-rapport tal-Bank Ċentrali jidentifika l-kontijiet tad-dawl u l-ilma bħala l-ikbar sors ta' qoli tal-ħajja f'pajjiżna.